Matul l-2026 il-qamar mistenni joffri ftit iżjed spettakli mis-soltu kif jidher mid-dinja, dan kif se jkun hemm 13-il darba li se jkun qed jidher sħiħ, jiġifieri full moon, darba iżjed mis-soltu, waqt li fi 3 okkażjonijiet se jkun ukoll l-hekk imsejjaħ super moon. Dan ifisser li għal 3 iljiem il-qamar se jkun l-eqreb li jista' jkun tad-dinja fl-orbitu tiegħu waqt li jidher kollu. Fl-ewwel istanza ta' dan it-tip se tkun is-Sibt 3 ta' Jannar, imbagħad lejn l-aħħar tas-sena mistennija żewġ tiqmura ta' dan it-tip fl-24 ta' Novembru u l-24 ta' Diċembru lejliet il-miliet li jmiss. Dak tal-jiem li ġejjin se jkun ir-raba' supermoon infila wara dawk ta' Ottubru, Novembru u Diċembru fl-2025. Dan il-qamar mistenni jkun akbar u aktar jiexel minn dawk tas-soltu. Min-naħa l-oħra l-aħħar wieħed tas-sena d-dieħla dak ta' Diċembru se jkun l-aktar wieħed li jiexel fl-2026. Interessanti l-fatt li dakinhar il-qamar se jkun l-eqreb li qatt kien tad-dinja fl-aħħar 7 snin. Dakinhar il-qamar se jkun ftit aktar minn 356,700 kilometru il bogħod minnha. Minn barra dawn it-3 istanzi l-2026 se taraw kull żewġ eklissi ta' qamar sħiħ bejn it-2 u 3 ta' Marzu u bejn is-27 u 28 ta' Awwissu. Fl-ewwel istanza l-eklissi mistennija jidhru fl-Amerika ta' fuq il-Paċifiku, l-Asja tal-Lvant, l-Awstralja u New Zealand, bit-tieni wieħed mistenni jidher mill-Amerika, l-Ewropa u l-Afrika.